Il-ħidma ta' Richmond Foundation matul dawn l-aħħar 21 sena kienet premjata permezz tal-Premju Ewropew taċ-ċittadini mill-Parlament Ewropew. Dan il-premju huwa wieħed ta' prestiġju u matul l-aħħar snin ingħata wkoll lill-entitajiet oħra li jagħmlu xogħol siewi fost is-soċjetà Maltija. Premju għaċ-ċittadin Ewropew jingħata mill-Parlament Ewropew ġu mill-MPs fisem il-Parlament Ewropew kollu li ċittadini li jkunu taw xhieda tal-valuri Ewropej, speċjalment kif espressi fil-Karta ta' Drittijiet Fundamentali, ġifieri ċittadini li jkunu permezz tal-ħidma tagħhom fis-soċjetà mexxew il-qudiem il-valuri Ewropej. Il-membri parlamentari Ewropej Maltin qablu unanimament fuq in-nomina tagħhom ħassew li għandha tkun rikonoxxuta organizzazzjoni li twaqfet aktar minn 20 sena ilu u li ħadmet bisħiesa biex tassisti lil familji Maltin u Għawċin f'każ ta' mart mentali. Anthony Gulajmir, chairman tal-organizzazzjoni, stqar li dan il-premju huwa ta' onur kbir għaliex mhux biss is-soċjetà Maltija iżda anke s-soċjetà Ewropea fl-iskrutinju tagħha qed tappoġġja u tapprezza x-xogħol ta' din l-għaqda. Gulajmir saħaq li għal Malta din hija l-ewwel okkażjoni fejn ġiet onorata organizzazzjoni f'dan is-settur u għas-sokta jgħid li dan il-premju ifisser aktar responsabilità fuq dar l-organizzazzjoni. U l-Richmond Foundation introduċiet l-ewwel servizzi fil-komunità, kellna l-ewwel proġett kien ta' Villa Chelsea, minn hemmhekk ftaħna ħafna proġetti oħrajn. Illum il-ġurnata l-fondazzjoni hija stabbilita, għandna ċertu track record u nimpjegaw mal-45 staff barra volontiera, eccetera. U naħseb track record tagħna huwa r-raġuni li waslet biex illum qed nirċievu dal-premju hekk prestiġjuż. Il-membru parlamentari Ewropew Mirjam Dalli ringrazzjat lill-għaqda tax-xogħol kbir li għamlet biex naqset it-tabu tas-saħħa mentali fis-soċjetà Maltija. Fl-aħħar sena jiena kont magħżula bħala ambaxxatriċi tar-Richmond Foundation u naf kemm il-kwistjoni u l-iċċu tas-saħħa mentali mhux f'pajjiżna biss ta' fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea għadha issue li għadha tabu. Qed nittama li dan l-unur li tajna llum lir-Richmond Foundation ikun qed jgħin ukoll il-kawża tas-saħħa mentali biex anke f'pajjiżna inkabbru l-kuxjenza tagħna dwar is-saħħa mentali u nifhmu u nħarsu lejn il-persuni bħala individwi u mhux jekk humiex morda b'xi ħaġa jew le.